Mela, ma' tmiem is-sena u ovvjament mal-bidu tas-sena ġdida, tradizzjonalment nawgurabli lil xulxin sena tajba, ġid, saħħa. U ħafna minna nieħdu l-opportunità tas-sena l-ġdida biex nħarsu ħarsa lejna nfusna, naraw fejn mexxin sew fejn maħniex mexxin daqshekk x'sewwa, u naraw fejn għandna nbidlu u xi pjanijiet ħanamlu, riżoluzzjonijiet biex intejbu ħajjitna. U dan kollu sew. Donna is-sena l-ġdida kif taqbad tgħid tagħtina tama li ġeddu, li naqalbu l-folja, li nibdew paġna ġdida. Imma is-sena l-ġdida fija nnifisha ma tistax iżżomm fuqha il-peace tat-tamiet tagħna. Is-sena hi ġdida, imma aħna u d-dinja li qegħdin ngħixu fiha maħniex ħankunu aktar ġodda jekk xejn ħaniqdiemu u se nixxieħu b'sena oħra. Infatti, żmien ma jaħfirha lil ħadd bil-mod il-mod sena wara sena il-ġisem tagħna qiegħed jiddajjef u bixjuħija jew bil-mard fl-aħħar mill-aħħar iċedi. Le, it-tama tagħna ma tistax tkun fis-sena l-ġdida. It-tama tagħna ma tistax tkun fina nfusna jew fis-saħħa ta' ġisimna. Fejn mela nistgħu nsibu dik it-tama żgura li ma tiddiżappuntanix? L-Iskrittura tistedinna inħarsu lejn Alla etern, Alla li ma jinbidilx. U isostnina u iqawwina u jġeddidna bil-grazzja tiegħu mill-jum għal-jum. Kif naqralkom mill-ktieb tal-Lamentazzjoni tal-Biki ta' Ġeremija, il-ħniena tal-mulej bla tmiem, tjubitu ma tonqos qatt, jiġġeddu kull filgħodu. Kbira l-fedeltà tiegħek. Semi u il-mulej tgħid ruħi, għalhekk jien nittama fik. Kif ħanqabluh il-mulej? Nqabluh ma' nixxija ta' ilma frisk. Dejjem ġej, ma jaqaf qatt. Il-ħniniet it-tjieba tiegħu huma dejjem friski. Kull filgħodu, kull jum ġdid ta' ħajjitna. Jew nqabluh ma' xemx li titla' filgħodu illi tbarri dlam tal-lejl. Hekk il-mulej bil-grazzja tiegħu, l-imħabba tiegħu hija imġedda għalina kull jum, kull mument ta' ħajjitna. Mhux taf xejn il-profeta jgħid li l-mulej hu s-sem u t-tama tiegħi. Għalhekk fil-bidu ta' din is-sena u f'kull jum tas-sena, f'kull mument ta' ħajjitna, ejjew nittamaw fil-mulej. U b'hekk inkunu nistgħu nħarsu lejn quddiem dik iċ-ċerta konfidenza b'kuraġġ kbir. Huwa minnu li l-futur ma nafux xemm lesta għalina, imma nafu lill-mulej. U nafu lill-mulej u twajjeb mal-poplu tiegħu. Nafu lill-mulej huwa fidil iżomm kelmtu, iżomm il-wedi tiegħu. U wedna li ma jħallina qatt, lanqas fis-saram u fl-inkwiet tal-ħajja, infatti ma jħalliniex lanqas meta ngħaddu mill-wiet ta' del il-mewt. Anzi nistgħu nibqgħu ċerti li l-mulej iwassalna fid-destinazzjoni tagħna id-dar tal-missier.